L-inkjesta maġisterjali dwar l-Armata tkellmet b'mod ċar dwar it-traffikar uman. Filwaqt li l-maġistrati inkwirenti ġew mifsud ġab fix-xejn l-allegazzjoni tiffirmati minn fost l-oħrajn il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzopardi, l-inkjesta tkellmet b'mod dettaljat dwar il-pjaga ta' traffikar tal-bnedmin li qed isir taħt għajnejn l-Unjoni Ewropea. L-inkjesta tajt li huma essenzjali l-isforzi ta' kooperazzjoni li jsiru mill-pajjiżi sabiex jiġi indirizzat id-delitt ta' traffikar uman. Intqal kif dawk li jpoġġu ħajjithom f'idejn it-traffikanti għandhom ikunu konxji mill-fatt li traffikanti huma kriminali li jistgħu jipperokolawlhom ħajjithom u s-sigurtà tagħhom. L-inkjesta żittajt li huma l-persuni li organizzaw il-vjaġġ li għandhom jinżammu responsabbli għall-azzjoni kriminali għaliex labatu l-persuni fuq vjaġġ li organizzaw huma kellhom id-dmir li jaraw li dawk il-persuni jaslu qawwijin u sħaħ. Il-maġistrat jgħid ċaru tont li dawn kienu jafu li aktar iva mill-le il-vjaġġ bejn sema u ilma se jwassal għall-imwiet. Hawnhekk il-maġistrat jinnota wkoll li l-alarm phone u dawk li resqu d-denunzi fosthom ukoll l-eks Segretarju Ġenerali Nazzjonalista l-Avukat Paolo Borg Olivier ma trattawx dan il-fatt ta' traffikanti tal-bnedmin. Għalhekk l-inkjesta saħqet li l-proċess legali għandu jkun mibni fuq il-provi u dak li sabet l-inkjesta jikkontrasta bil-kbir ma dak allegat. Mill-provi li sab il-maġistrati rriżulta li dawk salvati ingħataw ilma u ikel biex jitrejqu wara li kienu ilhom sigħa twal ma jieħdu xejn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.